Minkejja li Lillian Xiberras m'għandix wisq kodba taħt isimha, il-ġabrit ta' poeżija tagħha jirrappreżentaw vuċi importanti fil-mixja poetika ta' pajjiżna. It-tim tagħna ltaqa' ma' Dr. Emanuel Mifsud sabiex jifhem aħjar is-siwi tal-poeżiji ta' Lillian. Għandi żewġi isawwatni, kelli ibni daħaq bija, kelli saħti ħaduwili badejt mindu kont tarbija. Fit-tfuliti jien kont naħdem ġolloliqi u fid-dar, naħsel ħwejjeġ għall-Ingliżi, nagħti saħħti lejl u nar. Lillian Xiberras insibuha diġà qiegħda tikteb fis-snin 70 u l-iktar ħaġa li tispikka għall-inqas fil-fema tiegħi fil-poeżija tagħha, partikolarment dik bikrija, hija l-attitudni feminista tagħha, imma terġa' il-feminizmu ta' Lillian Xiberras huwa differenti minn dak ta' poeti nisa oħrajn ta' żmienha u ta' warajha, il għaliex hi ideoloġikament hija persuna xellugija u fil-fatt nistgħu jekk irdu intuha tikketta l-kemm forsi mhux daqstant moda llum il-ġurnata, imma Lillian Xiberras hija poeta li hija feminista marxista. Il-ħsieb tagħha jimxi fuq dawn iż-żewġ binarji u jagħmilha dak is-sens jagħmilha poeta pjuttost unika fl-istorja letterarja tagħna. Ġozi City sibt imħabba kienet tfur, isa nixxija. Kienet dnub imma widbuni, titlef ruħek friħ ta' sija. Meta kbirt qabdu żewġuni ħelsu minni l-ġenituri tqalt, wellit kabbart u tmajthom, issa sfajt qisni d-duluri. Naturalment bħala feminista speċjalment fl-ewwel stadju tal-karriera tagħha se nsibu diskors li għandu x'jaqsam ħafna mal-ħajja tal-mara, mal-mod kif il-mara ikollha tħabbat wiċċha mal-ħajja ta' kuljum u allura tieħu kwistjonijiet illi huma biex ngħidu hekk mill-ħajja tan-nisa mill-punto di vista tal-mara. Ovvjament se nsibu wkoll it-tema marxista dejjem immexxija mill-ħsieb xellugi, id-diskors dwar il-ħaddiema nisa partikolarment. Jidhirli illi iktar riċenti il-poeżija tagħha saret aktar personali. Insibu pereżempju kitbiet dwar il-familjari tagħha, dwar il-relazzjonijiet tagħha. Imma wkoll xorta waħda jibqa' dak l-impenn anka forsi impenn ambjentalista aktar minn qatt qabel, barra l-fatt li hija persuna li tikteb ħafna wkoll fuq l-elementi tan-natura illi idawruha u spiss titratta dawn is-suġġetti wkoll. Għandi żewġi isawwatni kelli ibni daħaq bija, kelli saħħti ħaduwili batejt mindu kont tarbija. Jekk ħriġt ilha għal darb'oħra b'żewġi qiegħed u bla ħabba, ħarġu r-ramm mill-bwiet bl-inforra, issa tara kif jitrabba. Jekk xi darba ħriġt nirrabja minn fuq dan il-bejt qampina, kienu jiġu erwieħ twajba jippritkaw l-alla tal-ħniena. Jiena naħseb illi għad irridu nistħarġu sew il-poeżija Maltija illi għandha din il-lema xellugija li ideoloġikament hija militanti imma hija espliċita fl-ideoloġija tagħha. U naħseb illi fil-każ ta' Lillian Xiberras bħal poeti oħrajn għad iridu forsi nindagaw aktar dan il-ħsieb marxista tagħha. Waqt il-lejl sikwit qed newden
għaliex ħajti imbatija meta nara lil ħaddieħor b'xogħli u flusi igawdija. Għandi żewġ triqat mnejn nażel, jew imbus lit li titmani, jew flimkien man-nisa l-oħra naqqat ponn f'wiċċ min jerdani. Għandi żewġi isawwatni, kelli ibni daħaq bija, kelli saħħti ħaduwieli, batejt mindu kont tarbija. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.